L-Iskola tal-Arti hija teżor moħbi ta' xogħlijiet artistiċi imħollija minn studenti li wħud minnhom stabbilew ruhom sew fix-xena kulturali Maltija. Minn barra l-kollezzjoni rikka tagħha, l-Iskola tal-Arti tospita wkoll mijiet ta' studenti f'binja storika li qed tingħata ħajja ġdida grazzi għax-xogħol ta' restawr li qed isirilha. Aw Malta l-Iskola of Arts bdiet fit 25 u kull artist stabbilit li ħareġ Malta kellu l-bażi tiegħu hawnhekk. U allura għandna ta' dawn l-artisti kollha minn 1925 sal-lum. U għandna daqshekk għaliex fil-bidu meta bdiet l-iskola, il-Gvern Malti kien jagħtihom il-materjal kollu lill-istudenti. Allura l-istudent kien marbut li jħalli x-xogħlijiet tiegħu hawnhekk. Barra minn hekk kienu jieħu kellhom joħorġu scholarships għal barra minn Malta ġemmen kienu jmorru Ruma kull 3 snin jew 4 snin. Tiegħem kien ikollok ġi studenti u qed fuq pittura u l-oħor skultura għaddejjin kontinwament jistudjaw barra. U dawk fil-kuntratt kienu jagħmluhom li kull sena irdu jibgħatu xogħol biex juru li qed imorru l-iskola u l-progress tagħhom. L-iskola kienet waħda mill-ewwel idejat fil-fatt li kellu l-ewwel Gvern Malta, l-ewwel self-government. L-ewwel self-government kien fil-1921 u l-iskola fetħet fil-1925, ġifieri 4 snin, 5 snin wara fetħet l-iskola. Kienet idea naħseb brillanti ta' l-ewwel Gvern Malta li joħorġ din l-idea. Ta' minn wieħed isemmi wkoll li kien hemm assoċjazzjoni Malta Amateur Art Association li kienet ilha timbotta ħafna, dawk kien jagħmlu exhibitions kull sena. Ma kien ilhom jinbuttaw li hemm bżonna u Malta jkun hawn akkademja u skola tal-arti u bej bl-imbuttar tagħhom, bej li kien hawn l-ewwel self-government. Bej li kien hawn żewġ ministri tal-edukazzjoni, Francesco Ferris u Enrico D'Andrea, żewġ Monsinjuri, li wkoll imbuttaw din l-idea. Li fl-aħħar insomma fil-25 fetħet l-iskola. Bħala kollezzjoni hija partikolari għaliex inti ġo mużew tmur ġemmen u tara tal-xogħlijiet tal-artisti stabbiliti. Jekk ikun jkun nagħmlu mużew ta' din kollezzjoni tagħna, se tkun waħda li tara inti kif kienet tistiġ studjata l-arti minn 1925 sal-lum. Interessanti għax tara anka l-input ta' teachers kif jibdel anka mal-student u tara l-progress li sar bej perjodu ieħor il-mod tat-tagħlim tal-arti. Jekk tibda tara l-istudenti minn fejn ġejjin, pereżempju, tibda tinduna li l-istudenti tagħna kollha kienu jiġu mill-Belt u mill-Kottoniera, il-Furjana u dawn l-Akwati. Probabbli l-ewwel ħaġa kienet it-trasport daqsxejn diffiċli. U interessanti li wieħed jara li anka fi żmien il-gwerra l-iskola tal-arti mar iġ-ġurnata waħda. Fil-gwerra kollha li hawnhekk kienet il-qalba tal-bombardamenti, l-istudenti u l-teachers kienu jiġu l-iskola. U meta kienu kun hawn werrejt, għandna l-kantina hawn isfel u kienu jinżlu fil-kantina flok shelter. Jibda tara anka l-interess tal-student kemm kien ikun committed biex jiġi l-iskola. Kenna studenti minnhom bħal tiġi nifras issa Aldo Mikallef Grimo, li kien soldat, inqabad soldat fil-gwerra u kien jiġi bir-rota mill-barracks fejn kien biex jikompli il-kors tiegħu. Mill-bidunet kienu jiġu anka t-tfajliet. Interessanti li l-iskola fetħet u fetħet b'xejna l-kulħadd u seta' jiġi kulħadd min ikollu minn 14-il sena l-fuq basta jkun jaf jikteb u jaqra. It-teachers l-għalliema biex applikaw biex jiġu għal mawwe, kien għaw eżami kompetittiv. Ġifir kien għaw eżami, daw kellhom jissottomettu ruħom għal eżami. Ġifir l-idea li l-iskola tal-arti tkun tiġbaħ ħafna, jew tkun ta' tħejjija tajba l-Akkademja Rumana, kważi dejjem kienet. Kien hemm tam forsi tam minn wieħed isemmi wkoll li anke l-istudju tal-istorja tal-arti kien parti essenzjali mill-kors. U Vincenzo Bonello jidher li kien l-ewwel għalliem f'din l-iskola. Ġifieri kien hemm in-naħa teoretika, nistgħu ngħidu in-naħa iktar prattika, imma dejjem kien hemm iż-żewġ naħat. L-istudenti li għaddew minn din l-iskola kienu jħallu x-xogħlijiet hawnhekk. Ġifieri kull student għandna ġabra ta' xogħlijiet enormi, eluf ta' paintings, ta' drawings, ta' sculpture,
U specialment anke meta jkienu jmorru jistudjaw barra, kienu jibgħatu xogħlijiet tagħhom hawnhekk. Ovvjament dal-patrimonju enormi titi waħsiebu. Da huma xogħlijiet li issa għandhom 20 ta' snin, twal ta' snin imorru lura għall-20ijiet. Għandhom bżonn restawr, daw ħafna drabi kienu jużaw anke materjal forsi mhux tajjeb ħafna. L-karti wara da' snin kollha sejrin lura ħafna, xi karti li ntużaw biex ipittru biż-żejt speċjalment qed jiddiżintegraw biex ngħidu hekk. Ġifri għandna dan patrimonju enormi, ma fl-istess ħin aħna dmirna huwa li neħdu ħsiebu. U biex tieħu ħsiebu trid ħafna flus. Għandna xi ħajnuna bħal DFAS pereżempju li jippruvaw jagħmlu fundraising activities u m'għandna bżonn ħafna iktar għax kif kulħadd jaf ir-restaw jirrikjedi eluf ta' euro. Bil-mod il-mod qed naħdmu fuqha, Lino Borġ ħadem ħafna fuqha, intu ftit jien u nies oħra, imma fadal ħafna xi jsir. U nixtiequ li nqajmu awareness forsi anke minn nies li forsi qatt ma ġew l-iskola li jiġu hawnhekk jaraw x'għandna u forsi jgħinuna b'xi mod jew ieħor.